Lejn it-Tjum Internazzjonali tas-Servizz Pubbliku, il-President ta' Malta George Vella iltaqa' mas-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Kutajjar u 20 Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeri. Matul din iċ-ċeremonja ġie rikonoxxut ix-xogħol kbir li sar mis-Servizz Pubbliku li kien protagonist fil-ġlieda kontra l-imxija. Il-President Vella faħħar il-mod kif is-Servizz Pubbliku wara li kien maqut u kulħadd ġibed ħabel wieħed. Fuq kollox, il-President Vella iddikjara li kien hemm element qawwi ta' flessibilità li waslet biex baħar imqalleb il-vapur ma nkaljax, iżda baqa' għaddej. Kien hemm koordinazzjoni kbira bid-dipartimenti kollha tal-Gvern u anke tirringrazzjahom lilhom biex waslu ringrazzjamenti f'isem il-poplu Malti lill-ħaddiema kollha taċ-ċivil. Is-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Kutajjar saħaq li matul dawn it-tliet xhur is-servizz pubbliku kien motur ewlieni fis-soċjetà. Il-Kap taċ-Ċivil tkellem ukoll dwar l-identità ġdida li s-servizz pubbliku qed jikseb hekk kif issa se jimxu mar-rekomandazzjonijiet li għamel il-Gvern u li ġew milquha kollha mill-Kummissjoni Venezja. Il-mod kif qed jikseb identità ġdida anke bit-tiġdid u bit-tibdil li se jkun hemm wara l-proposti u wara il-proposti tal-Gvern Malti lill-Kummissjoni Venezja għandek il-qabża kbira li għamilna mill-2012 sal-lum fejn jidħlu l-parteċipazzjoni tan-nisa fis-servizz pubbliku llum għandek 45% kważi n-nofs tal-pożizzjonijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet huma magħmulin min-nisa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.